Ħanieħdu issa komment minn Dr. Megally mill-Patrijotti Maltin. Kif rajna iż-żewġ partiti biġġieldu ma' xulxin, mhux għal Malta, nisjuha Malta. Il-partit Moviment Patrijotti Maltin, l-unika partit li jħobbu Malta u jiddifendi Malta u jġieled għal Malta. Kif smajtu, il-qarda ta' Malta bdiet minn meta fl-Akademi daħal fil-EU u kumbliha l-ħabib tiegħi Joseph Muscat, meta fataħ il-border u ħalla kulħadd jidħol. Daħlin klandestini, daħlin minn pajjiżi Pakistani u l-Indja u l-aktar problema li ħadd ma jinduna biha, il-problema li hija ħatkun perikoluża ħafna għal Malta, il-Musulmani meta jiktru f'Malta. Bdew jgħollu rashom. Naħħi s-salib minn l-iskajjel, naħħi s-salib minn l-isptari. Jekk ma kienx hawn Dr. Fern il-nfaħru, il-ħadd attitudi u ħarraġa s-salib f'postu, kan is-salib tnaħħa għal kollox. Jiridu. Dr. Megally, il-salib ma rridux inaħħuhom il-Musulmani, ma nafx. Le. Il-Maltin. All right. Leġa twaħħal fil-Musulmani, mhux vera. All right, mbagħad qata l-id għall-ħalleel. Meta jagħta id il-ħalleel. Meta jrid jagħta. Fej qata id il-ħalleel. Inti ma smajtux. Għax għandhom hekk. Ma smajtux il-ħabib tiegħek aw dik il-problema l-kbira illi laqqas ħajspeċċa l-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. Ħajjiġu partiti meta jiktru dak in-nies, Ħosbullah il-Malti, Fraterna l-Musulmani il-Malti, il-ISIS ta' Malta. Għadin u laqqas safu x'bieġri f'Malta. Eħna l-Patrijotti Maltin ma' l-Patrijotti Ewropej ħan nidifendu l-Ewropa, ħan nidifendu l-Malta, ħan nidifendu l-ħajja taħt il-babies. M'hemmx abortion. Iż-żewġ partiti fi blokk kbar favur l-abortion, soċjalisti u l-popolari. Fi blokk kbar favur l-abortion. Jekk iridu jdaħluha Malta jdaħluha iżgur kontra l-abortion. Eħna ħanejnu d-disable, jiena d-disable naf x'jiġifieri. Kan il-pajjiż mhix aċċessibbli għal disable, jekk timorru l-qorti ta' Malta li hija dar ta' ġustizzja, laqqas sib toilet għad disable. Tidħol l-awla, laqqas tista' toħroġ minn il-bib isu gabuba. Dak kollha ħniġġieldu aħna u ħanirranġaw Malta f'qalbna u ħatibqa' f'qalbna. Mhix ħakkun fuq il-billboard kif maktub Malta f'qalbna. Dak kollu. Grazzi ħafna, Dr. Megally.